Dan Martin. Waqt li kienet jagħmel xi xogħol ta' tibjit, Martin jaqa' oli ta' $5. Kont qed naħdem xogħol jena, xogħli kien ta' bajjat. U waqajt $5 oli għal-isfel. Martin jiġi fuq daru u jibqa' mal-art. Ġejt fuq ċuntulin ta' dari. Issa waqt li nieżel ħassejt isu xi ħadd qed jilqani, alla volja kont nieżel bi spit qawwi. U dirien mbagħad li ntlift minn sensija għas konna fliqet l-isptar. Martin jittieħed immedjatament l-isptar u jkun f'kundizzjoni ħażina ħafna. Kelli balla laħam ta' 5 inches il-barra minn ġo ċuntulin ta' dari fej waqajt fuq il-ġebel. U rasim taqba bid-daqqit laħat ma' l-scaffolding. Martin ikun miġuħ ħafna. Dejt nitlob il-mulej, qedlu mulej. Qedlu naf li qiegħed fuq ġieħ kbir, qedlu però fej li batejt inta għalija dan mhu xejn. Qedlu jekk jista' tini iktar u ġieħ. Wara ftit jiem, Martin jintbagħat id-dar. Ġi professur Jugoslav u għalli Martin għalli naf li qiegħed fuq ġieħ kbir, għalli però sodod biżżejjed m'għandniex, għalli ħanibatek tistrieħ id-dar. Għalli u tiċċaqlaqx mis-sodda. Martin jibqa' jistrieħ id-dar. U flejn minnhom, waqt li qiegħed fis-sodda, Martin jisma' leħen isejjaħlu. Bdejt nisma' vuċi issejjaħli. Martin, qum uħu xawer ma' għaddek l-isfel. Martin ma jemminx dak li kien qed jisma' u jistaqsi. U għetlu mulej. Għetlu jekk kienu il-vuċi tiegħek fiżem id-demm Għażiż ta' Ġesu Kristu erġa' sejjaħli. U hekk ġara. Erġajt smajt Martin, qum u moħħu xawer ma' għaddek l-isfel. Sa dak il-ħin, minħabba l-waqqa ta' $5, Martin ma setax jimxi. Iżda jagħmel sforz biex kif qallu il-leħen imur fil-kamra tal-banju. Sadattant jiena ma realizzajtx li ma stajtx nimxi. Però kruljajt ma' sodda, il-mara riqda kienet u l-mara baqgħet riqda, mort fil-shower u ġejt ħalt fis-sodda. Kif xfatta u x'ġara ma nafx. Issa jiena persuna li għandi nasi ħafif ħafna. Ġifri kull ħoss ħan nisimgħu. Dikinhar ma smajt xejn. Martin imur lura fis-sodda u ma jkunx jista' jorqod. F'daqqa waħda issu xi ħadd qabad ġiex tupiks u tafaħħom li fajnejja ma stajtx nagħlaq għajni b'xejn. U nara dija kbira. Ħirġa mis-saqaf. B'dal bniedem tant kien sabiħ li ma qas nista' niddeskribih jiena. Dawwarni, għamel idu fuq il-pjaga ta' dari u beda jitlob. L-għada fil-ħodu, Martin qum. U waqt li l-lejl ta' qabel ma setax jimxi, issa jibda jimxi. Fil-ħodu qomt, mort fil-kamra tal-banju u sibt il-banju bid-dem u fejskol kollha dem. U wara ftit irrealizzajt għattiena l-bieraħ ma stajtx nimxi, illum kif qomt. U kelli gwadarobba minn dawk l-antiki tal-mera fin-nofs u flok mhux inżajtu, qattajtu minn fuqi. U ndurek li l-mera, girfa li girfa ma kellix. Għalli l-bira x'kelli jiena. Mhux dara kollu daqqiet u grif u kellek 5 inches. Għalli ħares issa. Difatti sibtu mbiddel u ma kien hemm xejn. Kollox mar. Kelli balla laħam 5 inches fej waqajt. Mar kollox. Laqas il-marka ta' idea, iskara dajem imma id-dem mar
il-grif ta' daru kollu mar, id-dem mar sparixxa, in-nefħa ta' 5 inches marret. Mal-ewwel ta' maraklu. Fuq ġisem Martin, filli kellu feriti gravi, riżultat tal-waqa ta' 5 solari u filli sparixxu. Affarijiet ma tistax tiddeskrivihom. Affarijiet li jrid ikollok fidi soda u twemmin qawwi biex inti daw terġa' tirrepetihom u tibqa' tiftakarhom. Affarijiet li meta tgħaddi minnhom tkun taf x'inhuma.